Skomdi biex iwieġbu dwar il-każ tal-ispjuni ta' Tonio Fenek, deputati nazzjonalisti qed jagħmlu li jistgħu biex ifixklu ġurnalisti milli jistaqsu. Saħansitra d-deputat Tony Bezzina qajjem ksur ta' privileġġ kontra l-ġurnalista One News li nhar it-tnejn prova jistaqsih dwar is-suġġett. Skont Tony Bezzina l-ġurnalista One News xeklu milli jidħol fil-Parlament u dwar dan sejjaħ ukoll il-Pulizija. Madankollu l-Speaker sostna li wara li eżamina bir-reqqa l-filmat ta' CCTV ħareġ li mhux minnu li Tony Bezzina kien ostakolat u kellu spazju biżżejjed biex bil-libertà kollha jidħol fil-bini tal-Parlament. Mill-istess filmat li s-sedja rat personalment irriżulta li l-Onorevole Bezzina injora l-Kamera Person u l-ġurnalist bil-lider li ma waqafx biex jirrispondi il-mistoqsijiet li kien qed jagħmel l-ġurnalist u baqa' għaddej fit-triq lejn l-antatura prinċipali. Hawnhekk wieħed seta' jennota li għall-mument il-ġurnalist kien qiegħed quddiem l-Onorevole Bezzina li madankollu ma kellux diffikultà kbira biex jibqa' għaddej. Tantu hekk l-Onorevole hekk jogħġobkom, jien rajt il-filmat intkom ma rajtux. Fid-deċiżjoni tiegħu l-Speaker ikkunsidra wkoll ir-rapport tal-Pulizija. Mill-eżami tal-filmat u mir-rapport tal-Pulizija, is-sede tikkonkludi li ma jirriżultax li hemm biżżejjed elementi li ammontaw għal prima faċa ksur ta' privileġġ. Iżda din ma kienx l-uniku okkażjoni fejn deputati tal-Partit Nazzjonalista kienu ostili meta mitluba jikkummentaw dwar is-suġġett. F'konferenza tal-aħbarijiet staqsejna lil Ryan Kallus dwar is-suġġett u l-parir li taħ Jason Azzopardi kien biex jaqla lil ġurnalista ta' One kif jirriżulta minn dan il-filmat fejn jinstema' jgħidlu good luck aqlala. Qabli għalik dan jew le. Kien hemm deputati oħra li wkoll iddeċidew li ma jwiġbux dwar dan meta kienu deħlin il-Parlament.